تناف لي مكين مولاي كلمتك مقدسة فالبوحدة للنقاد بالجسم تبنك هاي فيلم المهابة Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li mħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti bil-għajnuna tal-Alla qomna u ġejna hawnhekk fid-dar ta' Marija biex flimkien nagħmlu talba qawwija, talba tal-Qudiesa. Ejjew niddisponu rwieħna u nħallu l-Mulej jikellimna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru min naħa tiegħi se noffru qudiesa għall-irbieħ ta' Joe Karwana u l-familja Biġeni. Int is-sliem veru tagħna Mulej ħnina. Int il-ħaruf tagħna tal-għejd li tajtna ġismek biex nikluh Kristu ħnina. Int ilena u s-sliem dejjem tagħna Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, Inti l-ħajja tal-fidili tiegħek, Inti l-glorja tal-umli u lena tal-ġusti. Fit-tieba tiegħek isma' it-talb tagħna biex aħna li nixtiequ dak li wetna nintlew dejjem bil-kotra tal-ġid tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kelma ta' Alla baqgħet tikber u toktor. Barnaba u Sawl wara li temmew il-ministeru tagħhom f'Ġerusalem reġgħu lura u ħadu magħhom lil Ġwanni li jgħidulu wkoll Marku. Fil-Knisja ta' Antjokja kien hemm xi profeti u għalliema. Barnaba xmun li jgħidulu Niger, Luċju minn Ċireni, Manaħen li kien trabba ma' Erodi it-Tetraka u Sawl. Darba waqt li kienu qiegħdin iqimu lil Mulej u jsumu, l-Ispirtu Santu qalilhom: għażluli malaj lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih sejjaħtilhom. Imbagħad wara li samu u talbu, qiegħdu dejjem fuqhom u bagħtuhom. Għalhekk huma mibgħuta mill-Ispirtu Santu niżlu Selewkja u minn hemm telqu bil-baħar għal Ċipru. Meta waslu Salamina bdew ixandru l-kelma ta' Alla fis-sinagogi tal-Lud. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħenna għalina Alla u jberikna, id-dawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art traqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Jitennew il-ġnus u jannu bil-fer, għax treġi l-poplu bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art int tmexxihom. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu, l-art kollha minn tarf għall-ieħor. Inqumu bil-wifqa. Alleluja,
Alleluja. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej. Min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu olla leħnu u qal: min jemmen fija ikun qiegħed jemmen mhux fija imma f'min batni. U min jara lili ikun qiegħed jara lil min batni. Jiena huwa id-dawl li ġejt fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Min jisma' kliemi u ma jħarsux jien ma nagħmilx ħaq minnu, għax jien ma ġejtx biex nagħmel ħaq mid-dinja iżda biex insalva id-dinja. Min jmaqdar lili u ma jilqax kliemi hemm min jagħmel ħaq minnu, il-kelma li jiena qed tkun li tagħmel ħaq minnu fl-aħħar jum. Għax jien ma qed xejn minn moħħi, imma kien dak li batni, jiġifieri il-Missier li jordnali xi ngħid u nitkellem. U jiena naf li l-ordni tiegħu hija l-ħajja ta' dejjem. Dak li ngħid jien ngħidu kif qalli il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim ta' dan l-Evanġelju nitnatfu mid-dnubiet minn tagħna. Qegħdin nisimgħu silta waħda wara l-oħra mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dan huwa ktieb li jiddeskrivilna ħafna, ħanidilkom bl-Ingliż, il-history, l-istorja tal-ewwel żminijiet tal-Knisja. Bdiet Ġerusalem, niżel l-Ispirtu Santu Ġerusalem, imbagħad ħadd ixteret, ħadd itferrex. Dak l-ewwel mument qawwi fl-istorja tal-Knisja. Imbagħad hemm il-mument ieħor, il-konversjoni ta' Sawlu ta' Tarsu, ta' San Pawl. Dak hemm mument qawwi. Tantu veru illi l-ktieb tal-Atti minn meta jsemmi il-konverżjoni ta' San Pawl li qiegħda fil-kapitlu 9 tal-Atti, imbagħad dan il-bniedem, dan il-personaġġ fenomenali iltaqa' ma' Ġesu jew Ġesu laqgħu miegħu, bidlu, u l-ktieb tal-Atti imbagħad isemmilna ħafna rakkonti, ġrajiet, tagħlim, mirakli, persekuzzjonijiet, kollha jduru ma' dan il-personaġġ, inkluż il-konverżjoni ta' Malta tagħna, fl-Atti tal-Apostli. Issa llum għandna waħda minn dawn il-ġrajiet fil-ktieb tal-Atti. Il-Knisja issa, il-Knisja jiġifieri l-kapijiet, indunaw illi ma jistgħux iżommu it-tagħlim tal-Vanġelu għalihom biss il-lut, imma rridu jiftħu l-bibien, rridu jxerdu il-kelma. Ara kif beda l-ewwel sentenza x'inhi smajna. F'dak iż-żmien il-kelma ta' Alla, kelma ta' Alla, il-Vanġelu, baqgħet x'baqgħet tagħmel? X'żewġ verbi għandna, żewġ verbi qasem huwa. Tikber u toktor. Din taraw, il-kelma din iż-żerrija issa bdet tikber u tiżdied u toktor. Imbagħad ħajsemmilna Barnaba u Pawlu spiċċaw kemm semmakom sabiħ ta'
il-ministeru tagħhom f'Ġerusalemm u xterdu u marru Antiokia. Kien hemm nies Barnaba, Xmun, Niġer, Luċju, kollha kienu nies ma kienux lowt illi semgħu il-priedki ikkonvertew u bdew ħadnu l-Vanġelu. Imma u ġrajja xi ħaġa importanti li forsi ma tagħtux każ, taqbel ħafna mal-konverżjoni. Għaw sentenza qawwija. L-Ispirtu Santu, għax l-atti tal-Apostli jidher ħafna dan il-tielet persuna, tinsewx illi fil-kapitlu 2 issa nisimgħuha meta tasal il-festa għandna nżul l-Ispirtu Santu fuq il-Knisja, l-Apostli u l-Knisja, hawnhekk hawn xena oħra ftit nagħtu f'każ tagħha. L-Ispirtu Santu x'qal? Hawn verb qawwi, għażluli, għażlu lili, malajr il-Barnaba u lil-Sawl għalfejn il-verb tażel anki Ġesu użat ma' Ġesu kien idowr jgħid il-Vanġelu stess jgħidu dan, għażel ħares u għażel it-tnax. Issa hawnhekk hawn l-istess verb. L-Ispirtu Santu qiegħed jgħidilhom dawk it-tnejn issegregawhom, oħorġuhom mill-ġemgħa, għażluhom mill-ġemgħa. Għalfejn? Sabiex jagħmlu ħanaqra ix-xogħol li għalih sejjaħtilhom. Liema xogħol, għal liema xogħol sejjaħ l-Ispirtu Santu il-dawn it-tnejn? Biex jgħalmu, biex ixandru l-Vanġelu. Mena Pawlu ġem sejjaħ mill-Ispirtu Santu, ġem magħżul, ġe segregat mill-bqija tan-nies, ħalli ju jagħti ħajtu għat-tixrid tal-Evanġelju. Imbagħad ħajkompli. Għalhekk. Therefore, as a result tal-għażla, il-konklużjoni ġinej. Għalhekk huma mibgħuta mill-Ispirtu Santu mhux minn xi bniedem ta'. U għalhekk il-Knisja tagħna timxej, għax il-Knisja tagħna mmexxija imdawla mill-Ispirtu Santu. Il-Veni Creator dak l-innu tal-waqt nibdew ngħiduh x'in toqrob in-novena tal-Ispirtu Santu. Spiritu Qaddis li ħlaqtna ejja bid-dawl imlina. Men għalhekk huma mibgħuta mill-Ispirtu Santu mhux minn xi bniedem ta' din id-dinja kieku spiċċaw. X'għamlu? Telqu jgħalmu. Marru Selewċja, telqu Ċipru, waslu Salamina u hemmhekk x'għamlu? Dejjem l-istess suġġett. Ixandru il-kelma ta' Alla, bil-kelma ta' Alla bdejna, f'dak iż-żmien il-kelma ta' Alla bdet toktor u tiżdied. Issa l-konklużjoni hija l-Ispirtu Santu għasel lil dawn it-tnejn biex ixandru l-kelma ta' Alla fis-sinagoga, skużawni, plural, fis-sinagogi tal-Lut. Mena ħut il-eżies il-Knisja tagħna li aħna mexjejn wara il-Knisja dawl kif qal issa niġu għall-Vanġelu Ġesu jiena d-dawl olla leħnu qal aħna mexjejn wara d-dawl. Aħna mexjejn wara l-Ispirtu Santu. U għalhekk intażel parti mis-Salm 66 x'qedna, x'irribedejna. Kollox jaqbel kollox jaqbel, basta tkun taf tqablu. Ara x'qal, ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Issa l-kelma poplu hemmhekk
ma nifmuwiex bil-ludi gojim, dawk li kienu pagani, goj, issa għax semaw il-kelma bdew ifaħruk, bdew jatuk glorja, minkejja li mumiex mill-poplu mażul il-lud, imma xorta waħda l-Ispirtu Santu. U allura aħna ħut il-eżiż bħal dan in-nies, aħna dan il-poplu, aħna wkoll għandna għax nirringrazzjaw u nfaħru lill-Alla tagħna għax permezz grazzi għall-Ispirtu Santu aħna nagħmlu parti minn din il-Knisja tiegħu. Inqumu bil-wifqa. Nersqu bil-fiduċja lejn Alla missierna li fi Kristu għażilna biex nimxu warajh fil-waqt li ngħidu ħandawlu id-dinja mulej. Għall-missjonarji li joffru ħajjithom għall-evanġelizzazzjoni tagħhom nitolbu ħandawlu id-dinja. Għall-bnedmin li għandhom id-dlamijiet tan-nuqqas ta' fidi biex jaslu għall-verità tal-Vanġelu nitolbu. Għall-ġenituri u l-katakisti biex bl-eżempju ta' ħajjithom ikunu dawn għall-uliedhom nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti s-salvazzjoni ta' min jemmen fik. Ejna biex inqawwijin bid-dawl tal-kelma tiegħek mimmexxija mill-Ispirtu Santu nkunu dawl tas-sew bi Kristu Sidina. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. O Alla, b'dan is-sakrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, int ressaqtna lejk u tajtna sem min natura tiegħek Alla wieħed u l-għoli. Għamil li permezz ta' ħajja tajba niksbu il-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna ħajja saħtaħ. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek
innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek għaddis. Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs radlek il-ħajju qasam tali disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħal kalċi, reġa radd il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal, ħudu biex xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. U Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Joe Karwana u l-familja Biġġeni. Daħħalhom quddiemek u l-erwieħ fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzu Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. ħobżna aħfrilna. Nisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn paċi. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla.
danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub ta' dinja jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Qaddis qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjieba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfir li nitolbu iqaf bit-tiba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu milli modi tiegħu u timlieħ b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inselmu l-Marija, slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna il-ġurnata tajba lil kulħadd. Maria, jifraħu tenna